L-ewwel nett grazzi tal-opportunità, huwa onur għalija li niltaqa' anke virtwalment hawnhekk magħkom u mal-poetessa li qegħdin nistudjaw mal-Professur Simon Galea. Qabel xejn xtaqt ngħid nafżakom illi nispera ma jinqata' xejn għax fejn noqgħod jiena fu nofs nieqes 5 nqata' l-internet ta' kullimkien, ġifieri qiegħed bil-mowbajl kif forsi qegħdin tindunaw, ġifieri nispera li ma jiġri xejn qar minn hekk. Tajjeb, iva, il-poeżiji għandna l-unur li qegħdin nistudjaw il-poeżiji ta' Simon Galea, aħna nistudjaw ukoll għall-avvanzat il-poeżiji ta' Oliver Frigieri, tajjeb, u għandna l-esponent aktar kontemporanju għandna lil Simon Galea illi tirrappreżenta aktar il-poeżija miktuba llum. Sewwa, imma mhux biss aktar minn hekk ukoll. Kif kont qed taċċenna inti Anne-Marie, ovvjament intervista bħal din tappella ħafna l-istudenti imma mhux biss, ukoll tappella għal min interessat fil-letteratura Maltija, jalla jkun hawn mhux studenti biss ġifieri li jsegwu l-letteratura u x'qed jiġri le. Mela, nista' nibda bl-ewwel mistoqsija li ħejjejt, dawn ħejjejthom ukoll żammejt moħħi xi jkollhom l-istudenti, le diffikultajiet li jkollhom l-istudenti, ukoll kien hemm żewġ studenti partikolari li tawni wkoll xi mistoqsijiet li l-qudiem nista' nagħmilhom ukoll. Sewwa? Tajjeb ħafna. Grazzi. Insellimlek. Insellimlek ukoll u nirringrazzjakom tal-istedina u onur kbir tiegħi li qiegħda hawnhekk u li wkoll David ħajamli l-mistoqsijiet. U issa naraw kif immorru. Tajjeb, mhux hekk naraw jekk jibqax il-connection tajba. Naħseb inti ħadd tal-qataw. Iva, x'toqgħod tajt tkun ilek ippreparat. U m'għalix nemmen li f'neqes 5 inqata' l-internet. Sibt il-laptop ħażin, bdilt il-laptop u l-mara qalt li m'għandniex internet iktar. Imma affarijiet li jiġu qatt ma ġrat li fl-online lectures ġifieri imma insomma. Ġrat li jista'. Dejjem hemm l-ewwel darba. Eżattament. Mela, kif ħassejtek, Simon, meta l-antoloġija tiegħek intażlet bħala test għall-istudenti tal-postsekondarja? Huwa vantaġġ jew żvantaġġ għall-kittieba bħalek li x-xogħlijiet letterarji tiegħek tajjeb jiġu inklużi fis-sillabu? Kif tħossok dwar dan? X'ħassejt dakinhar li sir taf? Ngħidlek il-verità, ħassejtni kuntenta ħafna. Għax għal xi żmien isu għadda ftit żmien minn meta il-ġabra ġiet ippubblikata u ħadd gost li hemm l-opportunità li dak li ktibt jien qishom l-istudenti ħajaqrawh. Ovvjament, jiena naf għalfejn qed tistaqsini din mistoqsija x'wara ftit bdejt ngħid jiena wkoll bdejt ngħid ma tgħidli daqshekk għandi għalfejn inkun kuntenta daqshekk jekk il-poeżija ħadd tispiċċa għall-eżami biex niftehmu, naħseb dik il-problema. Il-problema aktar milli tkun studjata jew inkella fil-klassi, naħseb l-ikbar problema huwa l-eżami. Li kif nara jien, ovvjament. L-ewwel ħaġa nixtieq ngħid li il-poeżija innifisha hija mod kif il-ħajja tiġġedded. Sewwa, u naħseb id-differenza li tagħmel ġifieri x'jiġri meta l-poeżija tkun studjata, tkun fis-sillabu, hija kif tkun studjata, jew kif tkun x'relazzjoni ħajkollha magħha, x'relazzjoni ħajkollna magħha il-poeżija. Ovvjament il-biża tal-eżami jinħass, imma jiena naħseb li l-ewwel nett naħseb li jekk il-poeżija tiġi studjata, għax qed ngħid kull darba studjata, imma jekk naqraw il-poeżija fil-klassi jew bħala parti minn pjan edukattiv, naħseb li hija edukattiva fiha nnifisha mhux għax tallem xi ħaġa, mhux għax hija didattika, imma għaliex
turina b'mod differenti l-ħajja. Il-poezija innifisha hija ħajja għaliex iġġedded il-mod kif naraw id-dinja mill-vuċi tal-poeta. Sewwa? Ġifieri, waħda mill-problemi kbar li nara hija il-mod kif il-poeżija qed naqrawha fil-klassi. Jien għamil żmien ġifieri nagħllem il-Malti u ovvjament l-iktar lezzjonijiet li kienu inħoss li tajba fihom kienu il-poeżiji il-lezzjonijiet tal-poeżiji. Imma naħseb hemm limitazzjonijiet meta aħna pereżempju il-poeżija pereżempju l-istudenti ngħaddulhom il-ħsieb. Għaliex inħoss li il-ħsieb hija temm. Mhux kif iridu il-poeta, imma kif qiegħed jinqara l-ħsieb mill-istudenti innifishom u l-interpretazzjoni li huma jagħtuha b'mod miftuħ. Għalhekk hija tiġdid, jiena li għalhekk hija tiġdid, għaliex mhux biss il-poeta qed juri l-ħajja b'mod differenti, jew inkella b'mod ġdid minħabba l-metafora, meta qed ikkompara ħaġa moħra, imma wkoll għaliex u l-ġabra hija xi drabi mqar persuna, għaliex irid ikun hemm il-poeżija teżisti ma teżistix jekk m'hemmx persuna oħra. Ġifieri, ovvjament ħadd gost li ħajkun hemm daqshekk studenti li ħajkunu daw il-persuni oħrajn li ħajatu għal-ħajja. Imma ovvjament biex qed ngħid li l-poeżija m'għandix tkun għall-eżami, anzi jien ma naqbilx li għandu jkun hemm għażla bejn eżami tal-lingwa u l-eżami tal-poeżija. Tal-letteratura, skużawni. Ġifieri jien naħseb li m'għandux ikunu separati, għaliex il-letteratura wkoll turina l-mod kif nużaw il-lingwa jien ma naħsibx li tista' tisseparhom. Imma l-problema jekk inti tistudja l-poeżija jew il-letteratura bl-amment hija problema. Bl-Ingliż hemm frażi learning by heart. Jien naħseb li jiena preferi nuża l-lingwa Maltija, ġifieri mill-Ingliż. Imma naħseb il-kelma Maltija tistudja bl-amment, amment isek inti bil-fors tiftakar xi ħaġa li hija fissa. Imma learning by heart għandek il-logħba tal-kliem li qed titgħallem mill-qalb. U laqas ngħidilha titgħallem, jiġifieri naħseb f'dan il-każ hawnhekk l-edukazzjoni hija mod fejn inti qiegħda taqra xi ħaġa u qed tiftaħlek orizzonti ġodda. U qed turik il-ħajja b'mod differenti, qed turik aspetti oħra fil-ħajja jistgħu jkunu relevanti għalik, jistgħu ma jkunux, imma il-fatt li inti kabbart il-ħsieb tiegħek, naħseb dik hija edukazzjoni, hija proġett edukattiv li tul matul iż-żmien. Ejja nieħdu pereżempju il-poeżija ta' George Porch tal-Pensieri. Naħseb ktibta x'imkien. Imma jekk ħammisshom il-pensieri ta' Ġol Vazett, bħalma tfajjel żgħir imur minn wara u jmiss farfett. Kemm il-darba tallimniha bl-amment, taf kif, bl-amment. Imma meta kont l-iskola jiena kont nifhimha b'mod. Meta beda jgħaddi żmien, il-fatt li inti xi kultant tiġi f'moħħok, meta tara farfett, pereżempju, naf jew inkella tiġi f'moħħok għax tkun tallimta bl-amment, il-poeżija qed tagħtik iċ-ċans li qisek twaqaf kollox. U għandek dak il-mument fejn inti qed tirrifletti jew qed tieħu gost għax jista' jkun m'intix qed tirrifletti, imma il-ħsieb tagħha jinbidel anka skont iż-żmien li għaddi, skont iċ-ċirkustanzi tiegħek. Jien pereżempju għalija
iktar meta jgħaddi żmien, din il-poeżija pereżempju ta' George Borge, bdejt nara bħala ħsieb filosofiku wkoll dwar il-ħsieb, kemm aħna għandna limiti biex dan il-ħsieb aħna nistgħu naqbduh, nistgħu b'xi mod nitfgħu xi ftit dawl fuqu. U allura il-problema hija li l-poeżija tiġi malma bil-ħsieb. Ħafna drabi l-istudenti jistennew il-ħsieb. X'inhu l-ħsieb? Ovvjament ikun hemm l-għalliem iħossu fl-obbligu li jagħti l-ħsieb, imma jien naħseb ukoll li anke fl-eżami jrid ikun hemm iktar spazju biex l-istudenti jesprimu xi tfisser għalihom poeżija partikolari jew l-iktar poeżija li laqtithom. Il-mistoqsijiet għandhom ikunu iktar miftuħin, iktar milli biex nittestjaw kemm ftakru il-poeta x'qal, iktar kif missithom, iktar milli il-poeta x'qal. Ovvjament, meta inti hemm poeżija missitek, inti m'hemmx għalfejn, ċertu frażijiet inti jibqgħu f'moħħok għax ikunu laqtuk. Ejja ngħidu hekk. Ma nafx hekk irrispondejtik. Irrispondejtni, ħafna rispondejtni. Ġaltni naħseb ukoll illi aħna fil-fatt bħala letturi bħala liema għall-inqas jiena u anke naħseb il-kollegi tiegħi le ngħidulhom li meta nagħtu interpretazzjoni, ovvjament maħniex neskludu l-interpretazzjonijiet tagħhom, anzi qegħdin inħeġġuhom jaslu għal inferenzi, għal konklużjonijiet, għal interpretazzjonijiet varji. Le, m'għandi l-ebda dubju mill-għalliema, iktar għandi problema bl-eżami. Taf inti s-sistema edukattiva l-studenti li jridu jħejju jippreparaw, ġifieri ma nifhem. Le, minti tix-xorta jiena jista' jkolli għandi naqra ideat idealisti żejjed ta' ġifieri. Imma naħseb skont kif tkun il-mistoqsija tal-eżami kemm tagħtihom spazju, mhux hekk intom aħna kollha bdejna mill-eżamijiet. Ekku mal-punt. Kundizzjoni ta' eżami, ovvjament dak li jkun ma jkunx daqshekk komdu li ma jkun f'sitwazzjoni. Ġifieri ġieli kien hemm u ġieli għaddi l-ħsieb u ġieli kien hemm minqalli min jaf kemm se jgħidu xorti meta jiġu biex jistudjak. Fil-fatt għalhekk saqsejtek hekk li għaw ħafna studenti ma jmissux poeżiji minn jeddhom, le qed imissu l-poeżiji tiegħek. U għalhekk fraħt, ifhimni, għalhekk fraħt ukoll. Ġifieri hija sitwazzjoni ambivalenti, jien m'għandi l-ebda dubju, ġifieri biex niċċara li kif tiġi malma li għandi xi dubju l-mod kif jiġu malma, ma naħseb l-għalliema ikollhom din il-pressjoni li huma f'kull suġġett imma li inti tipprepara għax hu l-obbligu tiegħek fil-professjoni li inti tipprepara l-istudenti għall-eżami. Allura jista' jkun mod idealistiku qed naħseb kieku jinbidel il-mod kif taqbad tgħid. Il-mistoqsija tal-eżami biex niftehmu. Naħseb tagħmel differenza u tgħin ħafna lill-għalliema u tgħin ħafna lill-istudenti. Ħanajtilek eżempju ieħor. Imma pereżempju jiena meta t-tfal tiegħi kienu qed jistudjaw il-letteratura fl-iskola sekondarja, waħda mill-affarijiet li kienet iddejjaqhom ħafna kienet li jridu jiftakru l-biografija tal-poeta. Bid-dati, issa biex qed ngħid li huwa xi obbligu kbir, imma xi drabi jkun hemm dan l-enfasi, jiġifieri bid-dati, jimmemorizzaw id-dati. Imma inti il-poeta, u mbagħad jiġifieri jkun hemm daw il-biografiji, nippreferi li kieku jaqraw il-poeżiji tiegħu milli joqdu. Eżattament. Mhux jaħlu l-ħin, tamma biex tiftikar id-dati x'inti tkun taf xi naqra dwar Duncan, dwar Oliver Figgieri jew tkun taf imma mhux dawk id-dettalji u l-istress tad-dati. Naqbel miegħek.
Tajjeb, ħansaqsik xi ħaġa differenti. Mela, Iva. mistoqsija direttament marbuta sa ma' xi poeżiji sewwa. Iva. Il-vuċi femminista tal-persona fil-poeżiji tiegħek ovvjament, xi drabi tinħass komda u antagonista fil-konfront tas-suġġett maskili. Pereżempju, poeżiji bħal Il-mara tal-Vistu u Ġinekoloġija. Filwaqt li drabi oħra tinħass komda u kompjaċenti f'poeżiji bħal Mamul u Mħabbtek bħal-Mewġ. Kif tispjega dawn l-attitudnijiet kontrastanti? U jista' jkun li jvarjaw minħabba li s-suġġett maskili mhuwiex dejjem l-istess persuna? Biex inkun ċara, m'għandix persuni jew suġġett maskil li jiena għandi xi ħaġa kontra dak li hu maskil. Assolutament le. Xi drabi mal persuna u l-persuna tista' tkun raġel jew mara jew li ma jidentifikax ruħu ma' xi sess partikolari, ma' xi ġeneru partikolari. Naħseb jiena il-problema hija il-lingwaġġ u il-patriarkija biex niftehmu u l-mod kif tipprova tiddomina u tiddefinixxi kollox. Okay? Ġifieri pereżempju insemmejt il-poeżija Ginekoloġija. Dik hija poeżija li hija eżattament hija protesta kontra il-patriarkija li qed tipprova tiddomina billi tiddefinixxi x'inhi mara. Issa il-lingwaġġ patriarkali jiena tfajtu hawnhekk għax ma sax tfajtu fi ġbija ta' lingwaġġ li huwa kliniku, li huwa mediku, li huwa xjentifiku, li jipprova dejjem jiddefinixxi x'inhuma l-affarijiet. Anka il-bioloġija, nippruvaw il-bioloġija parti minnha jgħidu hekk. Nippruvaw nikkategorizzaw, nippruvaw nikklassifikaw. U jien naħseb li hemm li rrid nagħmel hija li nitfad il-mistoqsija li inti ma tistax tiddefinixxi x'inhi mara. U il-lingwaġġ patriarkali jipprova jiddefinixxi, mhux biss mara, ma n-nisa. Imma f'dan il-każ jiena ħadd dal-eżempju. Imma jipprova jiddefinixxi x'inhu, flok min hu jew min hi, all right? Naħseb tidher jien użajt il-lingwaġġ mediku li bħala rappreżentazzjoni ta' dak. Ukoll fil-ginekoloġija ukoll jiena ovvjament kont influenzata ħafna minn filosfa feminista Lucy Irigaray, okay? Fej hi titkellem dwar il-problema li id-differenzi sesswali ma jeżistux. Għax il-lingwa li nużaw hija magħmula hija maskili. Allura il-poeżija, forsi biex nantiċipaw wkoll xi ftit mill-mistoqsijiet li batli, il-poeżija hija mod kif dan il-lingwaġġ patriarkali jipprova jiddefinixxi aħna nistgħu nelbuh. Imma il-kontenut ta' dik il-poeżija partikolari huwa feminist, bħal poeżiji oħrajn, bħal pereżempju l-Magħmudija ta' Binti. Eżattament. Waħda mill-isbaħ. Ma dik mhux biss għax inti għandek problema wkoll. Okay? Għax inti tgħid il-lingwaġġ patriarkali ma jintużax biss minn irġiel, imma l-lingwaġġ patriarkali jintuża ukoll jintuża minn nisa. U din hija problema x'lingwaġġ hawn, lingwa waħda hawn, okay? Allura dik hija
u nerġa' ngħid jiena influenzata ħafna minn Lucy Irigaray, fejn tgħid li n-nisa dik il-lingwa għandhom biex jesprimu ruħhom, issa kif se jħadmu dik il-lingwa, kif se jħolqu lingwa ġdida, u jien naħseb li l-poeżija hija mod ġdid, mhux biss kif tara l-ħajja b'mod ġdid, imma wkoll biex tilab bil-kliem u tuża l-kliem b'mod ġdid li jkun jista' jesprimi jew jartikola b'mod ġdid ta' kif ngħidu ċerti affarijiet. Ma naħseb ma rispondejtik xejn fuq il-mara tal-vistu. Naħseb il-mara tal-vistu mhix daqshekk, naħseb iktar hemm min nuqqas ta' kif taqbad tgħid? Ta' komprensjoni, understanding. Ta' nuqqas ta' eżatt, ta' nuqqas ta' komunikazzjoni. Eżattament. U ħanejlek hemm poeżija oħra, sorry, għaddik mrajtu, l-memorja tiegħi veru spiċċajna. Meta qbad nimmiss il-kodba tiegħek. Eżattament. Eżatt, imma mek mhux qed nitkellem messaġġ fuq il-lingwa, mek qed nitkellem dwar l-arfin li huwa magħmul li huwa magħmul riflessjoni tal-idea patriarka. U patriarka mhux għax m'intix biss qed tħalli lin-nisa jitkellmu, mhux dik il-problema biss, għax mhix qed tħalli nies oħrajn jitkellmu b'mod differenti, se jew ikunu rġiel jew ikunu nisa. Eżattament. Nifhem. Grazzi. Bella, ħanaddi għal xi ħaġa oħra. Fost il-poeżiji tiegħek hemm minnhom li jiġdu kuxjenza soċjali. Fost il-poeżiji impenjati allura jispikkaw ġurnata l-baħar u stajt xtaqt. Għal min ma jafx jitrattaw l-aktar it-tema tal-immigrazzjoni sewwa fil-kuntest Malti. Poeżiji bħal dawn nistgħu nqisuhom bħala politiċi u marbuta ma' din. X'taħseb dwar l-impenn politiku tal-poeti kontemporani? Qed ikunu politiċi biżżejjed jew kif mistennija li jkunu? Pereżempju, aħna nistudjaw ukoll Oliver Frigieri fl-avvanzat u nafu kemm tagħna poeżija politika. Sewwa? X'taħseb fuq dan il-punt? L-ewwel meta qed nitkellmu dwar poeżija politika, qed nitkellmu kif rifhimha jiena, qed nitkellem ukoll dwar poeżija li titratta aspetti ta' dominazzjoni, ta' poter. Ġifieri, dak kollu li qedlek. Ġifieri qed nitkellmu dwar meta qbad immiss il-kodba tiegħek, pereżempju, jew hija politika għax hija għandha ukoll laqta feminista. U għax titratta il-problema tal-poter bejn żewġ persuni fis-soċjetà. Imma jiena naf ġifieri x'għandek moħħok inti bħala politika, inti qed titkellem għal poeżija politika li hija aktar attivista, li hija aktar forma ta' protesta. Issa, f'dak l-aspett, veru, il-poeżiji tiegħi mhumiex daqshekk, mhux kollha huma daqshekk politiċi. Imma pereżempju daw li semmejt li huma hekk ġurnata l-baħar u le huma hekk u hemm anke ballun tal-ġilda. Eżattament. Hemm ballun tal-ġilda u hemm xi oħrajn. Jidir li fis-sillabu dawk għandna jista' jkun hemm fl-antoloġija fil-verità. Okej. Imma ovvjament naħseb l-iktar waħda b'saħħitha hija ġurnata l-baħar. U l-istess hemm l-element ta' kif nies oħrajn, jiġifieri persuni li naħsbu li m'għandhomx valur soċjali, kif jistgħu jiġeluk tifhem il-ħajja b'mod differenti, anke jekk inti qed taħseb li qed tgħix ħajja medjokri u li inti qed taħseb mhix qiegħda ngħix nagħmel. Meta tħares lejn nies oħrajn u esperjenzi li għandhom,
Ovvjament, ġifieri meta nħarsu lejn, meta qed nitkellmu dal-persuni ma stawx nitkellmu qishom m'għandhomx mhumiex attivi, veru hemm ċertu nies li tant huma oppressi li ma stax tagħmel ma stawx jagħmlu xejn, għax hekk inti qiegħed ġo ċentru ta' detenzjoni l-enerġija tiegħek tispiċċa toħroġ f'rivoluzzjoni u ma tagħtihomx tort. Imma iva, le, jiena ġifieri naf, imma naf li l-poeżiji tiegħi setgħu ikunu, ġifieri naf li hemm spazju li jien nista' nikkontribwixxi b'dan il-mod. Imma probabbli David tant inkun irrabjat. Imma xi drabi naħseb imma hawn ħafna poeti kontemporani li dan il-kuxjenza politika jafu jaġnuha f'poeżija sabiħa, letterarjament sabiħa, eżattament. Eżatt, sabiħa, il-poeżija tkun sabiħa, is-sabiħ fil-poeżija jrid jeżisti. Issa jekk inti l-rabbja tiegħek ma tistax toħroġ b'mod sabiħ. Ġifieri ma naħsibx li inti tgħid u mhux biżżejjed, iva hemm bżonn li hemm poeżija b'kuxjenza iktar politika, iva, ma ovvjament jiddependi mill-poeta kemm jirnexxielu jagħmilha, u f'dal-każ jiena ftit li xejn jirnexxieli. Nammetti. U le, naħseb jiena rnexxielek, ma nafx ġifieri. Le, f'daw, ġifieri ma rnexxelix nagħmilha forsi daqskemm u daqskemm nixtieq ejja ngħidu hekk. Ekku. Tajjeb, ħaneqilbu ftit is-suġġett u ġejja daqsxejn twila, ġietni daqsxejn twila din mistoqsija. Mela, fil-ġabra poetika ta' xi ħadd ieħor nitkellmu tajjeb ta' Manuel Mifsud. Mela qed tistenna. Mifsud juża l-vuċi femminili, versi bħal jien dik il-mara li timxi fix-xita minn madrigal. Nibda naħseb li qed niftaħ saqajja ħanilet tifel ikraħ bajni ħomor mill-kantiku tad-depressi, jew inkella bajda daqs il-katavru li għandi f'ġufi, mela qed juża din il-vuċi femminili sewwa. Meta Eli Baldika staqsietu dwar il-femminilità tal-liben fil-isem tal-missier, le fil-ktib tiegħu huwa wieġeb f'xi punt jew ieħor dan huwa kliem Emanuel, dil-parti femminili titla' fil-wiċċ għax ħafna nies jemmnu li għandi vuċi femminili qawwija ħafna. U l-mistoqsija tiegħi hija din. Il-vuċi femminili tappartieni b'mod esklusiv lil kittiba nisa jew jista' jkollok kittib raġel bħal Mifsud li fil-letteratura tiegħu tinstema' din il-vuċi. Iva, jista' jkollok. U kif dan il-fatt jaffettwa il-femminizmu li ma jibqax iqisu moviment fidejn in-nisa iżda jkun ukoll fidejn xi irġiel pereżempju. Jiena meta rajt din il-mistoqsija tiegħek ħarist ftit lejn id-daħla li għamel Emanuel Mifsud stess għal ktib tal-poeżiji tiegħi. U ġifri fil-qoxra ta' wara, ġifri biex nħarsu lejha b'mod ta' malajr biex niftehmu. Tifhem, ġifri li rridu nifhmu xi ġifieri li għandu vuċi femminili, li xi ħadd li għandu vuċi femminili. Li għandu vuċi femminili forsi ma nafx daqshekk, imma li hu żgur kif nerġa' nirrepeti dak li qed qabel, hija il-mod kif qiegħed jitkellem li tagħmel il-vuċi femminili jew maskili, imma tradizzjonalment maskili fis-sens dominanti. U jgħid, dak li tikteb, għatjajt għalli, m'għandux it-ton użat mill-kittiba, biċertu kittiba rġiel, għax mhux kollha, li ħafna drabi semma in-nijiet ta' konkwista u invażjoni. Minflok huwa ġisem li jweġġa, li jbati, li jixtieq, li jixxenna, li jisbieħ u jikrieħ, li jitqal u jilet, li jmrat, li jfiq, li jissaħħaħ u jiddajjef.
L-istejjer ta' dan il-ġisem huma stejjer li jmorru lil hinn mill-ġens tal-kittieba, ġifieri qed jgħidha ċaru tonna anku stess u jien naqbel miegħu. Nieqsa mill-essenzjaliżmu li mdorrijin naraw fil-kitbiet ta' diversi kittieba irġiel. Ġifieri kif qed qabel inti ma tistax tiddefinixxi x'inhi mara, ma tistax tiddefinixxi għax inti tkun allura qed tissellef bil-lingwaġġ patriarkiku, patriarkali li qed naħdmu kontrih, li politikament qed naħdmu kontrih. Jiġifieri, ħanna naqra. Il-risposti jiva, mbagħad tajtni mistoqsija oħra wara fuq il-feminiżmu. Dik żittilek issa, tipo dan il-punt. Kif jinfluwenza l-moviment femminista l-fatt li għandek anke rġiel li huma parteċipi fih, mhux neċessarjament ikunu nisa li huma femministi, għandek irġiel li għandhom din il-vuċi ġifieri awareness kuxjenza wkoll femminista bħal Emanuel fil-fema tiegħi. Żgur, imma wkoll għax jaraf ukoll juża ċertu lingwaġġ dominanza u mhux ta' invażjoni kif jgħidilha hu. Issa meta nitkellmu dwar il-feminiżmu rridu niftakru wkoll. Il-feminiżmu għandu ħafna kif taqbad tgħid, mhux tonalitajiet, għandu ħafna kuluri. Sfumaturi. Sfumaturi, eżatt. U il-feminiżmu minħabba li essenzjalment huwa moviment politiku, jew il-feminizmi huma movimenti politiċi, ħafna drabi ukoll ħarġu skont iż-żmien li jiġifieri dak li tkellmu dak li qalu ikun japplika għal kuntest u l-kundizzjonijiet ta' ċertu nies, ċertu punt storiku jew ċertu punt ta' żmien. Jiġifieri ma jfissirx li il-feminizmu tal-ugwaljanza ġifieri narmuh barra mit-tieqa, imma ħafna żgħażagħ ovvjament ma jarawx għax f'ħajjithom sissa, ngħidu hekk, f'ħajjithom sissa, okej? Huma qatt mesperjenzaw għall-grazzja tal-inugwaljanza, għax huma dejjem kellhom opportunitajiet qatt ħadd ma għamel diskriminazzjoni magħhom. U għalhekk il-feminizmu jista' kien hemm fil-mistoqsija ġej saqsija jekk skadut. Imma il-punt huwa dan li inti jista' jkollok kuxjenza politika fejn imbagħad għandek feminizmu ieħor fejn qed titkellem dwar il-bżonn li n-nisa bħala nisa, iridu joħolqu dan lingwaġġ ġdid, iridu jartikulaw l-idejat tagħhom mod differenti. Tgħidli allura dawn mhux qed jessenzjalizzaw, ġifieri jimmaraw dak raġel lilhom infushom, jista' jkun li hemm dak il-periklu, imma l-importanza ta' dan it-tip ta' feminizmu li jitkellem dwar id-differenza sessuali u qed jartikola dak li jgħidulu il-femminil sewwa, għandu rwol politiku wkoll biex juri li hemm pluralizmu pluralità fil-mod kif nitkellmu. Issa illum il-feminizmu, ħafna drabi ma jħares biss lejn l-aspett ta' diskriminazzjoni u kondizzjoni tal-mara bħala mara għax in-nisa huma differenti. Allura dak li jgħidulu x'tgħidha bil-Malti, intersezzjonaliżmu, intersectionality. Fejn inti għandek mhux biss qed tħares u titkellem mod dwar in-nisa ġenerali, imma qed titkellem dwar mhux biss mara bħala mara, imma mara li hija
li għandha kulur iswed, mara li għandha xogħol differenti, okay? Għandha esperjenzi differenti. Aħna ma nistgħux inħarsu biss lejn il-mara b'mod essenzjali, imma għandna isu dik kif se ngħidha bil-Malti? L-intersection, sorry, għiduli kif bil-Malti. L-intersection bejn il-fatt li inti mara u inti sewda jew ta' ċertu razza. Il-fatt li inti mara u inti klassi soċjali. Ġifieri ma nistax nitkellmu dwar il-mara b'mod ġenerali. Saċ, ġifieri din hija xju. Imma biex nirrispondi kif naħseb mort il-bot, hemm xejn li ġifieri hemm irġiel li għandhom kuxjenza feminista u kuxjenza feminista wkoll anka kif jużaw il-lingwa. Kif jużaw il-lingwa ġifieri b'mod li ma talaqx imma li tiftaħ, li hija kreattiva. Għalhekk qed jgħid u dejjem ħares lejh li bħal xi ħadd li qed jiled, okay? Għaliex m'hemmx l-isterilità, okay? Tal-patriarkija, ta' lingwa li tiddefinixxi, imma hemm lingwaġġ li huwa kreattiv li dejjem qed jipprova joħloq xi ħaġa ġdida u fil-poeżija naħseb m'hemmx xi ħaġa iktar minn hekk mill-poeżija li tagħmel. Li toffri din l-opportunità, eżattament. Jien hekk naħseb mill-opinjoni tiegħi. Grazzi. Fil-fatt ħanaqbiż il-mistoqsija li kont ħanagħmellek għax waġibta wkoll naħseb. Mela, fl-inaugurazzjoni tal-President Biden spikkat il-poeżija miktuba u moqrija mill-poeta lawreat Amanda Gorman. Naħseb ħafna rawa, jien impressjonatni ħafna wkoll. Dan kien mument fejn il-poeżija ġiet iċċelebrata u ammirata permezz ta' pjattaforma nazzjonali Amerikana ma wkoll internazzjonali ovvjament. Taħseb li hemm modi kif il-poeti Maltin, u din kienet poetessa, u kienet ta' ġilda skura wkoll ta' kienet sewda. Kif qed tgħid inti fil-fatt taħseb li hemm mod kif il-poeti Maltin jingħataw aktar prominenza u attenzjoni kif ġara f'dan il-mument. Nistgħu pereżempju aħna wkoll ikollna poeta lawreat li jiffunzjona u mhux sempliċement bħala titlu ta' kategorija waqt loti tal-premjiet letterarji kull sena. Kidditni ftit dil-mistoqsija, David. Tajjeb, aħjar. U għaddi ma nafx ġifieri ħanatik risposta tentattiva imma naħseb ħandum ħafna naħseb fuqha. Għax jiena naħseb li l-poeti moħbijin fil-verità, li l-poeti f'Malta, okay, l-istudenti jafu bik, imma l-pubbliku. Le, ma jistax ikun il-kollok il-poezija biss għall-esami jew ġol iskola, il-poezija tkun pubblika. Għandha r-rwol politiku pubbliku. Imma naħseb David ifriża. U x'hekk, Dave? Ifriża, waqaf. Imma jew inkella qed iwaqqaf biex ma dax. All right, ħankompli. Jiena naqbel jiġifieri li l-poeżija u l-poeti għandhom iktar jagħtu prominenza u attenzjoni. Imma ngħidlek il-verità, naqra xettika minn kemm li tidentifika, minix konvinta li tidentifika poeta lawreat, ma naħsibx li mhix konvinta li daqshekk idea tajba. Fis-sens hemm raġunijiet għalfejn. Okay? Mela, l-ewwel waħda jien naħseb li poeta lawreat jekk hu imqabbad mill-gvern biex jagħmel dan ix-xogħol, sewwa jekk qed nifhem sew, ħajkollu limitazzjonijiet għax jaf li huwa imqabbad jew hija imqabbda u qed tagħmel dan ix-xogħol. Issa tgħidli imma hi qed tkun imqabbda jew hu jkun imqabbad biex ikun kuxjenza nazzjonali.
Imma, ovvjament, ftit tista' d-dar lajn li tixrob minna. Ġifieri għal din ir-raġuni jien inħossni li jista' ikun hemm il-limitazzjonijiet. Imma kif qedtilkom għadni qed naħsibha. Ħaġa oħra, okay, meta għandek poeta laureat, isu f'dik is-sena jew sentejn jew kemm jgħaddu, okay, isu għandek poeta qed nidentifikaw poeta wieħed jew waħda li qed tagħti vuċi waħda lin-nazzjon. Meta inti jekk il-komunità ma jistax ikollok hemm problema politika li inti jkollok vuċi waħda li jirrappreżenta dak il-ħsieb. Ġifieri minn dak isu inti qed taqgħad il-komunità u qed tgħidilhom isma' din il-vuċi li inti li tirrappreżentat u din għalija din hija problema. Imma ovvjament naqbel ħafna mal-fatt li il-poeżija għandha tkun tingħata iktar prominenza pubblika u hija għandha rwol politiku ħafna li qajjem il-kuxjenza. Ma jien naħseb li hemm modi differenti li għandna naħsbu kif issir li iktar billi tagħmilha aktar kif taqbad tgħid. Faċli lin-nies li jaqrawha. Aħna pereżempju rajna poeżiji ta' Oliver Friġġieri pereżempju fuq l-istage tal-karozza tal-linja. Mhux hekk? Ħallihom li kienu bojot u x-xemx tgħaddi minnhom ma nafx kemm, imma dak huwa post fejn il-bniedem jieqaf qed jistenna huwa post ideali fejn int tista' taqra poeżija, se jekk tieħu gost bija u tieħu f'karozza tal-linja, pereżempju. Ġieli naraw ukoll anka fuq it-televiżjoni u x'naf jien. Ġifieri naqbel ukoll il-medja soċjali għandha tkun biex tagħmel il-poeżija iktar faċli biex il-pubbliku jaqra u jogos biha jew inkella isir jaf biha. Ma naħseb David inqataw, le, ġejta. Qiegħed magħna. Jiena dħalt bil-mobile tal-mara, il-kredit tiegħi spiċċa bil-mobile issa ħanaraw kemm għandha l-mara kredit. Mirakli qed nagħmel biex nibqgħu. Okay. Mistoqsija oħra, jiena jaffaxxinawni l-allużjonijiet bibliċi, tajjeb, u fil-poeżija tiegħek għadkom meta. Iwa, mela, le, kompli. Fil-poeżiji tiegħek ġieli ltqajt ma' allużjonijiet bibliċi, pereżempju, inti tajt xtaqt kont tista' tisbel taqbad il-frosta tkeċċ lil kulħadd mill-era u ftakart fi Kristu meta bil-frosta keċċa minn nies mit-tempju li kienu din ibijaw. U fil-fatt issemmi inti il-min qed jagħmel profitti li min qed jagħmel kapitali inti tajt. Veru, ma. Imbagħad tajt pereżempju xtaqt tista' tajt kelma u tħassar it-timbru tal-Mart, fakkartni fi Kristu li b'kelma waħda jfejjaq, le? U Mamul pereżempju tajt sakemm ruħi tkun imfejqa, le? U semmu wkoll il-mifluġ. Issa dan konxjament tagħmilhom inti dawn l-allużjoni bibliċi jew jiġu b'mod naturali li bil-kemm tinduna? Le, l-ewwel nett l-allużjonijiet bibliċi naħseb tant huma parti mill-lingwa, tant kien parti mill-lingwaġġ ta' tfuliti. Li ġew mod naturali, ġifieri naħseb kif għedlek hux drabi jien tant inkun irrabjata li bdejt tant kien l-rabja l-unika persuna li stajt nimmaġina li l-rabja kien Kristu, jien mhix persuna reliġjuża ħafna. Minti Maltija u forsi għandek il-kultura li hija hekk u x'hekk. Ma jien ma kellix ġifieri xi żożija, ma kontx immur skejjel tal-Knisja. Imma naħseb jien ukoll il-reliġjon tal-limta b'mod
mhux blamment, imma b'mod li hija relatata ma dak li ngħaddi minnu kuljum. Allura hekk kien jiena marida u mifluġa, il-mifluġ jiġi f'moħħok, kelma mifluġ. Jekk inti imma nixtieq ngħid ukoll li jiena ġifieri jiena inħobb il-festi. Ma mhux għall-festi ħafna, imma jekk taraw pereżempju jum il-mejtin u l-mara tal-vistu. Hija ġifieri l-idea tal-festa hija marka fil-ħajja, okay? Ġi ċertu festi jisom jaqsmu is-sena u jagħtu wkoll lok biex dak li jkun jidentifika li issa forsi jibda żmien ġdid jew ħajbża żmien ieħor. Imma l-idea tal-festa hija immarkata ħafna bħalla l-loġġ tal-Knisja, u biex ma nkunx kontroversjali ħafna, x'issa nqalat bħalla l-loġġ tal-Knisja jisek qed jimmarka l-ħin, tal-Knisja tal-parroċċa biex tiftehmu, qed jimmarka l-ħin u jisu għandek marka tal-ħin, ovvjament, biex kulħadd jagħmel it-tifsira ta' dik il-ħaġa ta' dik il-ħaġa skont il-ħajja li qed jgħix. Ma xek juġibtikx? Uġibni. Tajjeb, grazzi. Mela, ħana diem mistoqsija oħra, jekk ninqata' issa nkun inqtajt b'mod definit, tajjeb. Naħseb veru, mela ħanaġġel. Le, suppost mixjien tajjeb għax fadal 9 minuti biex nbaqgħadna sija. Mela, diversi poeti, speċjalment barranin, qegħdin jużaw aktar il-medja soċjali bħal Instagram, Facebook, Twitter, sabiex jesprimu l-arti tagħhom, sabiex jesprimu l-poeżija tagħhom. Taħseb li l-poeti Maltin għandhom jagħmlu l-istess jew ikun aħjar li jsir investiment akbar fil-poeżija stampata għax nafu aħna lil poeti isibuha diffiċli biex jippubblikaw. Ejwa, veru, jien ma naħsibx il-poeżija stampata għandha tispiċċa, imma ngħidlek il-verità meta kont qed naħseb biex noħroġ il-ktieb xi drabi mqar persuna jien qed eżattament għalfejn ħanoħorġu ktieb. Mhux aħjar inqegħdu fuq il-medja soċjali jew nagħmel website u kulħadd jaqra l-poeżiji li jrid, jiġifieri naħseb hija il-ktieb għandu l-limiti tiegħu għax inti l-ktieb titixxih. U l-poeżija mhix ma naħsibx li għandha tkun għall-beħ, mhux qed ngħid il-poeti m'għandhomx jitħallsu. Ma naħsibx li għandha tkun għall-beħ, imma mill-mod idealisti ġifieri naħseb li jrid ikun hemm it-tnejn li huma. Okay? Ġifieri dik li naħseb. Iva, naqbel. Mela, mistoqsija oħra, f'poeżiji bħalma Mudija ta' Binti, Tfal tal-ħarifa u Ballun tal-ġilda tpoġġi tfal bħala l-motiv ċentrali. F'oażi fid-deżert tal-Arizona tajt ukoll li wliedi joħorġu jieħdu meta jixtiequ mill-oażi tiegħi. It-tfal jimplikaw ukoll il-maternità. Kemm tqis il-maternità bħala aspett fundamentali tal-femminilità? Żgur, definitivament, meta inti tħares jien minix qed nitkellem li biex qed ngħid li n-nisa kollha għandhom ikollhom it-tfal. Assolutament. Il-potenzjal li jkollhom it-tfal. Nirreferi hawnhekk għall-filosofa Christine Battersby fejn titkellem dwar bodies that bleed, il-ġisma li nixxu id-dem, li jfakru f'dik il-potenzjal tal-maternità. Imma l-maternità, l-istess biex nerġa' nirrepeti, ma tistax tkun definita x'inhi l-maternità u nagħmlu definizzjoni ta' x'inhi l-maternità, għax il-maternità fiha nnifisha qed toħloq nies li huma uniċi. Allura inti ma tistax il-maternità anka l-istess mara li għandha ħafna tfal huma kollha differenti u l-maternità wkoll tista' tinftiem f'termini ta' tiġdid. F'termini ta' kreattività, ta' ħolqien ġdid. Mhux neċessarjament tfal. It-tfal ukoll, imma mhux neċessarjament tfal. Ġifieri imma jekk nidentifikaw mara, jekk hemm xi mod li nidentifikaw mara, naħseb
hija il-fatt li huma iċsma li nixu d-dem. Imma inti metaforikament hemm ħafna iċsma li nixu d-dem. Ġifieri ma stax ikux iċsma li nixu d-dem mod bioloġiku, ġifieri tista' toħodha il-mod minn hemm ukoll mod metaforiku. Imma iva naħseb il-maternità hija aspett interessanti għaliex qed iġeddet. U anka l-implikazzjonijiet metaforiċi tiegħu huma ta' tiġdid, ta' twelid ġdid u ta' twelid uniku. Grazzi. Mela, l-espressjoni poetika tiegħek taf tkun eżistenzjalista wkoll. Dan jinħass l-aktar f'poeżiji bħal Jum il-Mejtin u Ħija l qatt ma kelli. Dan ifisser li inti tinkwieta fuq il-ħajja, fuq il-mewt u fuq il-futur? Mhux ninkwieta. Le, ma ninkwetax, imma jien nara l-mewt, il-mewt tagħti ħafna sens lill-ħajja. Forsi din hija riflessjoni iktar heideggeriana. Jum il-Mejtin tajda din. Tagħti ħafna sens lill-ħajja. Inti il-mewt, inti dejjem meta titwieled dejjem riesaq lejn il-mewt. Sewa, u meta inti taf li il-limiti tiegħek li xi darba il-finitudni tiegħek sewa fil-mewt, inti tgħid jiena x'qed nagħmel hawn. Eżekk għalhekk eżistenzjalista, u allura inti tgħid x'inhu possibbli li nagħmel fil-ħajja tiegħi, x'nista' nagħmel mod ġdid, x'nista' nagħmel, x'inhi t-tifsira tiegħi f'din il-ħajja. Jkun hemm momenti fejn ma ssibx tifsira u dik ovvjament imma huma momenti importanti wkoll li inti imma il-mewt hija xi ħaġa li tiġri hija naħseb kull ħafna minn hawnhekk ġarrabna telfa ta' xi ħadd hija atroċi t-telfa. Imma jiena anka Jum il-Mejtin nara xi ħaġa li tfakkarni fil-ħajja u l-mument issa jiena hemm il-mewt imma l-mument issa ħajja issa l-mument li ngħixha. Ġifieri le ma tilkwetanix il-mewt. Grazzi. Mistoqsija tal-aħħar min-naħa tiegħi. Eżatt biex ikunu għalaqna. Timing perfett, vera. Hemm distinzjoni, mela, le, mistoqsija di, hemm distinzjoni bejn il-persona, il-vuċi poetika u l-poetessa fil-poeżiji tiegħek jew dawn it-tnejn huma l-istess vuċi. Inti tqis il-poeżiji tiegħek bħala autobiografiċi kollha kemm allura. Jien naħseb il-poeżija bil-fors toħroġ minn esperjenza. Imma mhux jiġifieri għalmin il-poeżija fiha l-ħsieb, jiġifieri inti meta tiktibha dbati, ġifieri mhux veru jkollok dak li jgħidu l-aspirazzjoni, ma inti u mbagħad għandek it-teknika kif inti qed tuża l-kliem, kif qed tpoġġihom. Jiġifieri għandek ċertu logħob kif inti il-mod kif inti dik l-idea ħatpoġġiha, dak il-ħsieb ħatpoġġih, dik id-diskrizzjoni kif se tpoġġiha. Ġifieri taqbel mal-idea ta' Friġġieri meta jgħid fil-teorija tiegħu jgħid li l-letteratura hija l-ħajja inbidla fi kliem. Prattikament hija riflessjoni tal-ħajja personali, hija dejjem autobiografika b'xi mod. Hija ma tibqax, jiġifieri jekk hija autobiografika, mill-iskop mhuwiex li tibqa' biografika. Jiena fil-lezzjonijiet ta' professur Friġġieri ta' kont nistudja l-Università, kien jgħidilna li inti fil-metafora qed tmiss l-universali. Eżattament. Fil-universali ma mhux kif għedna qabel l-universali tad-definizzjoni, imma l-universali tal-metafora li inti qed tesperjenza xi ħaġa, qed tgħid xi ħaġa u dik xi ħaġa inti qed tmiss l-esperjenza ta' xi ħadd ieħor. U anke ovvjament il-mod kif tgħidha li huwa importanti ħafna hu. Kif għedlek il-poeżija waħedha miktuba miktuba ma tagħmilx sens. Ġif xi drabi il-poeżija hija veru li autobiografika,
imma tiġi mhux minn poeta individwu, tinstilet minn relazzjonijiet li l-poeta għandu ma' nies u fil-ħajja, imma wkoll testendi ruħha għal persuni oħrajn li mhux bil-fors irid ikollok dik l-autobiografija irid ikun naf Simon ġarala Eżattament. fil-mamudija ta' binti, ġifieri veru li kien hemm momenti li kienu dik veru ġrat, ġifieri nista' ngħidha. Imma jien meta ħsibta ma ħsibtiex biex jien x'ismu, imma ħsibt f'nies oħrajn li probabbli jirrelataw. tagħmel sens, eżatt. Ekku. Okej. Jien nirringrazzjak ta' din l-opportunità. Grazzi. Grazzi għalilek tal-mistoqsijiet veru interessanti. Grazzi. Tal-poel tal-laureat ħatibqa' tinkwetani nara. Tajjeb, jalla jsir xi ħaġa fuqha xi darba. Ngħaddi il-mazz fidejn naħseb George jew Mary. Qabel ma jinqata' ċaqi. Eżattament. Grazzi, Simon. Grazzi tal-mistoqsijiet tiegħek. Grazzi mill-ġdid, forsi Mary, nagħtu ċans 5 minuti, 10 minuti jekk hemm xi ħadd għandu xi mistoqsija. Iva, nirringrazzjom l-ewwel net lil Simon lil David apparti it-tumbati kollha li kellu David bl-internet. Veru nexxielu. Nirringrazzja wkoll lill-Olivia u kien hemm xi oħrajn, b'mod speċjali l-Olivia li fiċ-ċett bagħtet ukoll xi ħoloq għal xi kitbiet akademiċi li kitbeti fuq xogħol ta' Simon Gallia wkoll, ġifri għal dawk li jkunu jgħidu jaċċessawhom fiċ-ċett hemm il-ħoloq bagħtithom l-Olivia. Nirringrazzja ħafna. Grazzi ħafna tal-kummenti waqt li kont qed nitkellem. Ma kellix ċans nikteb lura x'ngħidilkom id-dritt. Kif edna jekk hawn min irid jikkummenta, naħseb missejna ħafna temi u ħafna suġġetti li xi wħud huma jaħirqu wkoll u huma diskussjonijiet li jibqgħu għaddejjin, ma nafx hekk hawnx min irid jistaqsi jew anke jikkummenta. Tistgħu tistaqsu. Hello. Hello. Hi. Jiena laqtuni ħafna l-poeżi li għandek fis-sezzjoni xi drabi mqar poeta. I mean, x'kien dak x'ġielek li inti tħoss il-bżonn li tikkorrispondi u toħloq dialogu ma' poeti oħra? Onestament ma flaħx ma nirrispondihomx. L-ewwel nett huma poeti li huma għal-qalbi ħafna. Ġifieri li mistewwi l-qalbi kif qedtilkom mill-qalb. Ġifieri m'għandix xi antagonizmu lejhom, imma ħassejt li għandi inweġibhom u mhux inweġibhom, imma b'mod parallel, għax tant għandhom ħsibijiet sbieħ, imma rrid nagħmel parallel bil-vuċi tiegħi, mill-esperjenza femminili tiegħi, u li jew nirrispondihom jew nikteb poeżija parallela bil-kliem u bil-poeżija sabiħa tagħhom li hija l-qalbi ħafna. Imma biex ngħidilkom il-verità, hemmhekk ukoll kont influwenzata ħafna minn Lucy Irigaray. Għaliex Lucy Irigaray ħafna mill-kodba tagħha li huma ta' filosofija feminista u filosofija huma jitkellmu ma' filosofi rġiel, imma mhumiex poeżiji. Ġifieri ma ġietx ġifieri xi ħaġa studjata, sempliċement kont qed naqra poeżiji ta' Rużar Briffa, jew ta' Achille Mizzi, jew ta' George Borch, jew ta' Mariano Vella. U meta naqrom ħassejt li qed nirrispondi u b'xi mod ħassejt ix-xewqa li nirrispondihom u ftakart ovvjament li jiena meta kont
qed nistudja għad-dottorat tiegħi, jiena kont jista' jkun inkonxjament ġiet minħabba kif taqbad tgħid, it-trawwim filosofiku tiegħi f'dik il-ħaġa li ġietni li jien nirrispondi b'dan il-mod, imma nixtieq ngħidilkom li l-poeżija anka ta' Viktor Fenek huma poeżija għall-qalbi ħafna. U dik is-sezzjoni Ritjen, x'ismek? Iva, Ritjen. Ritjen, jienu wkoll hija għalija huma u xi drabi, poeżija ma tinbitx waħedha, poeżija tinbet minn affarijiet oħrajn. Ġifieri bqajt ma l-idea ta' xi drabi mqar persuna. Grazzi ta' dik il-mistoqsija. Grazzi. Fil-fatt David ma laħaqx saqsija dik. Kellu xi ħaġa ma beda jibża li jinqata u ma saqsijiex, grazzi tal-li saqsejta. Iktar? Nixtieq nistaqsi xi ħaġa. Francesca. Li mi l-poeżija favorita tiegħek milli ktibt inti? Diġà għedtilkom li l-favoriti naħseb huma tal-aħħar sezzjoni. M'għandix għandi favoriti, imma mhux favorita waħda. Naħseb li meta qbatni immiss il-kodba tiegħek hija waħda mill-iktar favoriti, il-mamudija ta' binti u ma suppost, kollha suppost it-tfal tiegħi. Ma stax ngħid li hemm favoriti, imma jien naħseb li iktar milli favoriti, iktar mhux favoriti, imma kemm irnexxieli kif taqbad tgħid. Kemm irnexxieli kif inħoss jien, kemm irnexxieli inkun intensa fil-ħsieb. Issa nista' nsaqsik li mi l-favorita tiegħek? Il-mara tal-Vistu. Il-mara tal-Vistu, sabiħa veru wkoll. Ver, I mean, modestament, iva, waħda mill-favoriti. Imma nixtieq ngħid li l-aħħar sezzjoni hija l-qalbi ħafna. U kif irriedek li tkun kittiba? Naħseb li minn dejjem kont nikteb, imma qatt ma ppubblikajt. Inħoss li il-ktieb ilu li ġi publikat xi 10 snin, 11 sena, kif għadek ma ktibt xejn? Ngħidlek il-verità għadni nikteb, imma naħseb tħoss naħseb tħoss li dak li għandek tgħid fih għandek naħseb tħoss li tippubblika, li tikteb, imma li tippubblika, mela inti tħoss li għandek xi ħaġa ġdida xtejt. Jekk m'għandek xi ħaġa ġdida xtejt, ma naħsibx li għandek tippubblika biex sempliċement tkun ippubblikajt. Bħalissa għandi xi ħaġa ġdida xtejt, differenti. Imma sfortunatament minħabba x-xogħol akademiku qatt ma jiġifieri qed nittama li jkolli ġabra oħra. Imma ġerment ix-xogħol akademiku ma mhux bil-forsi tippubblika x'tkun ippubblikajt meta tħoss li għandek xi ħaġa ġdida xtejt u li huwa li taħseb li l-pubbliku jista' kif taqbad tgħid, mhux japprezzah, imma jagħmel sens minnu jew japplika għalih jew inkella jieħu gost bih. Mela, I mean, hekk tinduna naħseb. Ma kien ili nikteb mintu kont ġifieri is-sixth form,
Imma qatt ma kont konfidenti biżejjed biex nippubblika ġifieri ġabra, ġifieri kien ħassejtni li rrid nimmatura ħafna biex ma jfissirx li hawn poeti żgħażagħ li huma maturi ħafna, ma jien kelli bżonn iktar ħin biex nippubblika ġabra bejja ngħidu hekk. Okay, iktar mistoqsijiet? Kif qegħdin fil-ħin, George? Bħala massimu, fadlilna kwarta oħra, bħala massimu. Alright, ġifieri hemm xi mistoqsijiet oħrajn jew xi kummenti min jixtieq jgħaddihom. Merħba bik. Patrick Sammut, staqt insaqsi mistoqsija. Oh, Patrick. Hello, Simon. Nallem, insomma, niddiskuti l-poeżiji tiegħek ma' l-istudenti tiegħi, so kemm tal-intermedju kif ukoll tal-avvanzat. U l-poeżiji tiegħek jagħtuni okkażjoni biex nibda fost l-oħrajn billi ntihom lista tal-poetessi Maltin, il-poeti nisa Maltin minn Mary Mejlaq pereżempju il-qudiem. U jiena nikkonċentra biss fuq dawk li ppubblikaw kodba ħanajdu hekk, jew inkella koawturi f'kodba sewwa nisa. U għandi diġà qisu 15 il-isem differenti, però nisa li jiktbu poeżiji hemm ħafna iktar. X'taħseb dwar il-bżonn, pereżempju li xi darba oħra tiġi ppubblikata antoloġija tajjeb fejn dawn il-vuċijiet femminili mhux biss ippubblikati, ma anki dawk mhumiex ippubblikati jinġabru flimkien, xi ħaġa li qed issir barra minn Malta ilu ħafna wkoll. Grazzi. Le, veru naħseb li jien idea tajba. Għaliex David saqsini dwar il-ktieb stampat. Imma hemm problemi hu fil-website li website wara ftit qisu jgħaddi żmien il-ktieb stampat qisu jibqa'. Jiġifieri li inti toħloq antoloġija, jew tista' tuża tnejn. Imma jekk inti tuża antoloġija aw toħroġ antoloġija ukoll għal referenza. U tkun jiena naħseb Patrick ukoll tkun li tkun ukoll aċċessibbli għan-nies, jiġifieri jekk inti ħatoħloq ontoloġija u tiswa ma nafx kemm. I mean, veru tkun fil-libreria, imma jiġifieri għalhekk naħseb li l-website ukoll flimkien mal-ktieb jista' għax l-istampar għandu l-prezz tiegħu. Però illum hemm ħafna inizjattivi finanzjarji minn fejn wieħed jista' jġib ngħidu hekk għajnuna finanzjarja anke l-pubblikaturi stess. Dik veru. Imma anke li inti ikunu fuq website imma inti għandek referenza għalihom. Issa diħa fakrit li xi ħaġa Patrick li qed li saqsit Franceska qabel. Għaliex jiena għażilt il-poet irġiel li nitkellem magħhom, ma jfissirx li l-poet nisa ma jinteressawniex u m'hemmx poeti nisa li jiena inħoss li għandhom poeżija immensa sabiħa, imma il-ktieb fih innifsu huwa għandu għaġna feminista u kif qedtilkom il-problema tal-lingwaġġ maskili tal-patriarkija u l-idea kontra l-individu autonomu li qisu qiegħed waħdu jagħmel kollox autonomu meta jien iktar xtaqt nenfasizza l-aspett relazzjonali li huwa etiku ma wkoll huwa politiku. Jekk ma jimpurtax nixtieq nistaqsi żewġ mistoqsijiet. Fil-poeżiji tiegħek spiss tartikola l-preokkupazzjonijiet tiegħek dwar tbatija ta' persuni li l-esperjenza tagħhom huma differenti minn tiegħek. Pereżempju l-immigranti, n-nies tal-Vjetnam, in-nies tal-Gaza u hekk. Hemm xi esperjenzi oħrajn li inti ma tgħixhomx iżda li trid tesplorhom fil-kitba tiegħek? Jiena ngħidlek il-verità. Dan huwa aspett importanti u interessanti ħafna Nathan. Għax jien nitkellimt li jiena hija autobiografa u mill-esperjenza. Jiena inħoss li
Ġviri, biex nitkellem ma' nies, għaw nitkellem fil-poeziji tiegħi, inħoss li kelli niltaqa' ma' nies wiċċ imwiċċ. Ġviri, hawnhekk iktar influenzata mill-idea ta' Levinas, ta' Levina, li jitkellem dwar a face-to-face encounter, il-laqa wiċċ imwiċċ. Sewwa, għaliex meta jien ma nistax qatt ngħid sewwa li id-badijiet ta' ħaddieħor jiena nifhimhom, nista' nimmaġinhom, imma jien ma nista' ngħid qatt li jien nista' naf eżatt ħaddieħor x'qed iħoss. Għaliex il-persuni huma kollha uniċi. Allura, ovvjament aħna nempatizzaw, nista' nimmaġina, okej? Jien naf nies, per eżempju, xidbatijiet hemm nies l-esperjenzi partikolari, nieħdu l-COVID, per eżempju. Jiena nista' nimmaġina biss, għax jiena, skużani, qiegħda komda d-dar qegħdin nagħmlu għaw il-veru dwejjaq ma nistgħux nagħmlu l-affarijiet tas-soltu, imma għal-kittieb jew għall-akkademiku mhux daqshekk il-COVID, għax taqra, tikteb, u hija xagħol, imma għal nies oħrajn jiena kif nista' nimmaġina qatt ħaddieħor x'jiġifieri. Imma ovvjament għalhekk ukoll l-istejjer tan-nies differenti huma importanti. Għaliex xi drabi għal persuna biex iġġielek tirrealizza il-ħajja tiegħek dik il-ħajja li qed tgħix. Iwa, tajjeb. Tieni mistoqsijek, matul iż-żmien rajna żieda qawwija fin-numru ta' kittieba li ġejjin minn gruppi li fil-passat kienu ħafna inqas rappreżentati jew xejn. Hemm xi vuċijiet imsikta mill-eġemonija tradizzjonali li tixtieq tisma' iktar eġemonija jnaf maskili, bajda, predominament kattolika, eterosessuali u hekk. Ngħidlek hemm il-periklu li il-feminizmu jispiċċa eġemonija fih innifsu. Jiġifieri jispiċċa. Hija problema, mhux. Jiġifieri hawnhekk wieħed irid joqgħod attent li inti ma tistax isek televa il-poeżija feminista u ma tagħtix każ għax inkella ikollok l-istess relazzjonijiet ta' poter u relazzjonijiet ta' dominanza u relazzjonijiet ta' kontroll ta' lingwaġġ li gruppi oħrajn imma ovvjament diġà semmejt pereżempju kien nixtieq pereżempju iktar nies li huma immigranti li diġà għandna avolja mhux immigrant, ma diġà għandna nies u laqasu barrani għal-Walid nabħan qed ngħid, imma nixtieq li nisma' l-vuċijiet ta' nies oħrajn imma tindunaw il-privileġġ min għandu l-privileġġ li jiktibha l-poeżija. Kif tgħid Virginia Woolf fil-Room of One's Own, tit il-flus u trid biex kollu poeżija, imma trid il-flus iġibux biex tikteb il-poeżija, imma trid tkun komda finanzjarjament. Inti biex tagħmilha biex ikollok il-lussu, irid ikollok ukoll tkun sinjura wkoll fil-ħin. Sewwa, imma ġifieri il-poeżija għandha il-limitazzjonijiet tagħha li huma il-ħin, il-flus, l-ispazju u da kollu. Ma nafx hekk rispondejtek. Ejwa, grazzi ħafna. Grazzi tal-mistoqsijiet tiegħek.
Jiena naħseb li aħjar nibdew nagħlqu bil-mod. Nistgħu nagħlqu naħseb iva, jekk m'hemmx naħseb kummenti oħrajn, naħseb li kellna interazzjoni wkoll man-nies li kienu mal-parteċipanti wkoll, ġifieri naħseb li l-intervista kienet tajba ħafna wkoll bejn l-diskussjoni li ħloqtu inti u David Simon u anki mal-udjenza li naqdet magħna. Nirringrazzjakom nerġa' tal-li l-qajt istedina tagħna u proset ukoll ovvjament tal-biċċa xogħol li qed tagħmel fil-qasam letterarju, ovvjament. Għal dawn iż-żgħażagħ u anke għalina dejjem hija il-poeżija hija dejjem esperjenza u dejjem nikbru f'dik l-esperjenza naħseb. Minn hawn nirringrazzja wkoll il-bqija tal-Kunsil tal-Akkademja ta' din il-biċċa tax-xogħol għaliex kulħadd b'xi mod kien involut biex naħdmu fuq din it-taħdita. Nirringrazzjakom minn ħadija m'hemmx inżid, ma nafx hemm xi ħadd ieħor li jrid iżid xi ħaġa oħra. Mill-bqija naħseb nistgħu nagħlqu hawnhekk u ngħid il-lejl tajjeb lil kulħadd. Kemm ngħidilkom grazzi ililkom u veru grazzi tal-mistoqsijiet għax ġeltuni naħseb veru sew. Grazzi ħafna Simon. Grazzi lil kulħadd. Bye bye.